Matul il-jum ta' tnejn il-General Workers Union ippreżenta d-dokument ta' qabel il-budget fejn din il-union l-istess bħal Partit Nazzjonalista qed tappella biex iż-żieda tal-kola ma tkunx intaxxata ħalli l-poplu Malti Wawċi jkun jista' jlaħħaq mal-għoli tal-ħajja. F'kummenti ma' Net News is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja qal li l-proposti fid-dokument huma kollha mirati sabiex il-poplu jkollu kwalità ta' ħajja aħjar bil-union se tikomplu jresqu dawn il-proposti qabel jiġi ppreżentat il-budget fit-30 ta' Ottubru li ġej. Kollu huma relatati mal-kwalità tal-ħajja li għandu jgħix iċ-ċittadin tagħna. Ġifri l-ewwel tajna stampa snapshot tal-ekonomija u kif nisejra u x'qegħdin nistennew, għadna mbagħad dħanna fuq id-dinja tax-xogħol fuq li jkollna soċjetà ħanina u ġusta li ngħinu lil dawk vulnerabbli, għandna wkoll fuq għawdex u għandna wkoll fuq l-ambjent u kollha mbagħad ħanna fid-dettalji fuqhom. Apparti minn hekk Joseph Buġejja saħaq fuq l-importanza li tingħata żieda adekwata għall-għoli tal-ħajja hekk kif jum wara ieħor il-prezzijiet qed ikomplu jolew diversi familji jsibuha diffiċli sabiex il-paga sservihom sal-aħħar tax-xahar. Lil-żieda tal-kola fil-waqt li għedin neżiġu li kulħadd jimxi mal-kriterji li hemm tan-national li kien sar li għandha tingħata sħiħa b'mod dirett minn ħaddem u li ma tkunx taxxabli li t-tax bens għandhom jingħaqax da ma mhuwiex ġust li inti tieħu xi ħaġa u terġa' tiġi ntaxxat fuqha meta dik huwa ġa l-għoli tal-ħajja li kellek fi snin preċedenti. Dan id-dokument tal-General Workers Union fih diversi kapitli li jiffukaw fuq setturi li huma importanti ħafna għal pajjiżna fosthom is-saħħa, l-edukazzjoni, l-infrastruttura kif ukoll it-turiżmu. Ma' din il-preżentazzjoni ntqal il-Gvern jeħtieġ li jindirizza s-settur tas-saħħa f'pajjiżna filwaqt li l-General Workers Union tinsisti fuq il-bżonn li jkun hemm first aider speċjalizzat fis-saħħa mentali fuq il-postijiet tax-xogħol. Appellaw anke sabiex jitlesta ċ-ċentru tas-saħħa li hemm fir-Raba' Għawdex u jinbena sptar ġdid f'Għawdex. Il-General Workers Union saħqet fuq il-bżonn ta' aktar investiment fl-infrastruttura kif ukoll fl-ambjent ta' pajjiżna sabiex il-poplu jkollu kwalità ta' ħajja aħjar. Rigward id-dewmien f'diversi proġetti ta' toroq madwar pajjiżna, il-General Workers Union saħqet li n-negozji li jesperjenzaw telf-kbir kaġun ta' dawn ix-xogħlijiet għandhom jingħataw kumpens. Barra minn hekk is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union appella sabiex il-Gvern iżomm is-sussidji inkluż fuq id-dawl u l-ilma. Apparti żidiet tal-kola u din id-diskussjoni dwar il-minimum wage, enfasi kbira minna dwar ħtieġa li sussidju fuq id-dawl, l-ilma, fuels u ċereali jibqa' għax inkella jkollu impatt kbir fuq il-familji u l-postijiet tax-xogħol tagħna. Giulia Falzon għal Net News.